mill-għajn, niltaqgħu fil-mistur id-dinja, sur qatt ma tista' tifhimna b'xejn. Kultant nixtieq li nibdel ħajti mill-qiegħed li jaqbelni f'wan, jekk ninfirdu jkun aħjar. Min-naħa l-oħra ma naftax nħallik titla' u ninsew dak li kien. Le ma jista' jkun qatt inti sraq fi qalbi, ħalli sibieti jintemmu l-skop għal xi x'qed ngħix. Jekk ħajti ma jkunx hemm nif, inti dam tal-għodwa li naftaħ flaxxija, fl-eżel ġid li għandi fil-bidu is-snin. Min jum għal jum, bla sabar nistenni ħerqana, bla nista'mel hekk u xi nirrid. La tagħti xkart li tisma' fil-madwar bejnietna, x'jimporta dak li hu sew hawnhekk. Mhijiex biss xi avventura ta' mument, xi ġrajja ta' ftit-tir. Ma noħlomx li nkun aħjar, nkun qed nisħaq fiha stess, jekk darba naħseb li jeżisti futur. Bla ma nsibek fil-qrib, inti sraqt li qalbi, ħadd li ħsibieti jinġedbu l-skop għal xi x'qed ngħix. Jekk ħajti ma jkunx hemm nif, inti dam tal-għodwa li naftaħ flaxxija, fl-eżel ġid li għandi fil-bidu is-snin. Kif nista' ngħix ġejjieni jekk ma nsibx lilek fil-qrib. Inti dak kien jekk ħajti ma jkunx hemm nif, inti dam tal-għodwa li naftaħ flaxxija, fl-eżel